Il-flessibilità fl-ekonomija Maltija waslet biex attirajna lejn pajjiżna qatt ta' industriji ġodda. Xi ħaġa li rriżultat biex meta f'pajjiżi oħra kien hemm problemi, l-ekonomija ta' pajjiżna baqgħet relattivament sejra tajjeb. Kliem Erin Grech, uffiċjal għoli fid-Dipartiment tal-Ekonomija tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Tkellimna miegħu meta fil-Bank Ċentrali ta' Malta kienet jittella simpożju dwar il-pajjiżi żgħar fiż-żona tal-Ewro. Simpożju li diskuta l-andament ekonomiku wara l-kriżi finanzjarja u kif ukoll l-isfidi għall-futur. L-iktar ħaġa li toħroġ meta wieħed jikkompara l-Malta ma' pajjiżi oħrajn kien illi f'qasir żmien irnexxielna ntejbu ħafna l-offerta tax-xogħol. Speċjalment iż-żieda qawwija li kellna fil-partiċipazzjoni tan-nisa kif ukoll it-titjib fil-livell ta' edukazzjoni tal-ħaddiema tagħna. Grech spjega kif meta pajjiżna daħal fl-Unjoni Ewropea lura fl-2004 żdied il-livell ta' kompetizzjoni f'diversi oqsma. B'dan ukollu dan ma jfissirx li pajjiżna huwa żvantaġġjat. Naħseb pajjiż żgħir huwa aktar faċli biex jagħmel ċertu bidliet anke fil-politika monetarja u fiskali minn pajjiż kbir. Fid-dawl li dan is-simpożju ddiskuta l-andament ekonomiku tal-pajjiżi żgħar fiż-żona Ewro wara l-kriżi finanzjarja ħadu sehem il-gvernaturi tal-Banek Ċentrali tal-Lussemburgu u tal-Slovenja. Flimkien ma' deputat gvernatur ta' Malta Alfred Mifsud għamlu aċċenn għal numru ta' fatturi prominenti li determinaw l-andament ekonomiku ta' pajjiżhom matul u wara il-kriżi. Dan fil-waqt li marru lilin mill-kwistjoni ta' kobor u kif dawn il-pajjiżi kienu differenti mill-kumplament taż-żona tal-Ewro. U allura l-fatt li qegħdin hawnhekk u qegħdin nikkomparaw kif ħdimna wara l-kriżi, naħseb dan se jgħin biex aħna nitgħallmu minn dawn il-pajjiżi u nadottaw dak li hu tajjeb u anki forsi pereżempju fil-każ tal-Slovenja kemm ċertu żviluppi illi ma jkollniex bżonn ngħaddu minn ċertu problemi għaddew huma pereżempju fil-kamp tal-bankarju.